Merħba tfal! Lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba? Ejjan sejħulhom! Aw Zizi, kif inti? Ara baba! Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew! Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! U s-sibtinu minxillu? Għandkom edeja x-tista tkun? Iii, għara, naħla? Issa qed nifhem din x-xeda tan-naħal. Kontu tafu li n-naħal jibnu din x-xeda biex x-xema li jipproduċu huma stess? In-naħla inset veru biżel. Dejjem għaddejja fuq xogħla li ħafna drabi jkun jiddependi kemm din ikollha żmien. Illum Zizi qed tipprepara kaxxa mimlija vażetti bl-għasel. Minn hawn ftit ħin ieħor għandu jasal Grezzju tal-van jiġborhom sabiex iwassalhom għand Tony l-kok biex ikun jista' juża l-għasel fid-deżert li jagħmel għar-ristorant tiegħu. Zizi jattejt lil tetu biex joqot attent li ma jmurx jolqot il-mejda u jwaqqa l-vazetti tal-għasel għax jinkisru u l-għasel jenħela. Zizi jattejtlu li n-naħal ħadmu u stinkaw ħafna biex setaw jiproduċu dan l-għasel kollu u turiħ il-bejta tan-naħal imdendla minn mas-siġra. Tetu qabditu l-kurzita u jixtieq jiskopri aktar dwar kif in-naħal jaħdmu l-għasel. Zizi qed tispjegalu li n-naħal imorru minn fuq fjura għall-oħra jiġbru n-nektar. Dan ikun bħal meraq mimli t-sokkol li jipproduċu l-fjuri. Imbagħad minn hemm in-nektar iġorruh lejn il-bejta fejn jgħixu. Fil-bejta in-nektar jaħdmuh f'għasel u wara jaħżnuh fiċ-ċelel tax-xeda. Ara kemm sabiħa tetu din ix-xeda kollha għasel. Tetu qed jgħid lil Zizi li qabditu l-ġuħ tirrakkuntalu fuq l-għasel u jixtieq imur jittawwal jara x'hemm fil-bejta tan-naħal. Zizi tkun pronta twaqfu u tajru li aħjar iżhom lura mill-bejta tan-naħal għax dawk jaħsbuh se jiritellifhom u malar joħorġu għalih. Lil Tetu qed tgħidlu wkoll li hu importanti ħafna li meta ninħu xi bejta tan-naħal ma tantx nirsqu lejha biex ma ntelfuhomx u nħalluhom jaħdmu fil-kwiet. Ara, wasal Grezzju tal-van, ġi għall-għasel biex iwaslu għand Tony l-kok. Ġieli kontu fil-kampanja u l-maħċin aħla. It-tir, viċin il-fjuri. Emmi, hello, naħla. Naħseb qed tfittexxi fjura. Il-fjuri kollhom labra tad-dakra. Ara, għandu kuluri sfar. Labra tad-dakra bl-Ingliż jissejjaħ pollen. In-naħal jiġbor labra tad-dakra u anki jieħu n-nektar bil-fjuri. Dan in-nektar il-quddiem jinbidel f'għasel. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narok, nispera tkun ferħan. Għax sama ħna nerġaw narok, nishtiqu lek tkun daħkan. Dar-boħra nejdu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Dar-boħra nilqawk għanna, imma llum ser nejdu ċaw.